Fil-Parlament it-tlieta filgħaxija l-Ministeru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia għamel stqarrija ministerjali li fija rrimarka t-tibdiliet li daħlu fl-armata sabiex jiġi assigurat li n-nies li jidħlu ikollhom fedina penali nadifa. Il-Ministru fakkar li qabel l-2013 fl-armata kont tidħol b'sempliċiment kondotta tal-Pulizija, iżda mal-bidla fil-Gvern bdew jidħlu bidliet sabiex l-istorja kriminali tal-persuna kienet tkun marbla sew qabel tissieħeb fl-armata. Fl-2015 saret emenda fil-liġi biex il-Forzi Armati ta' Malta tkun awtorizzata tottieni il-fedina penali bil-kunsens tal-individwu kemm meta japplika biex jidħol rekluta kif ukoll tul l-impjeg tiegħu. Rekluta obbligat ukoll jiddikjara fl-attestation paper ikkonfermata bil-ġurament jekk għandux kawżi pendenti illi jaf bihom. Wara li l-Ministru qara l-istqarrija ministerjali minnu fih qam Beppe Fenakadami li mill-bidu der li se jmur għal ton aggressiv u jħambaq kompla jpolitiġizza il-każ u nfexxjajat waqt is-seduta parlamentari. L-armata tal-Gvern kissira! Fit-tweġiba tiegħu lejn qatt argumenti li poġġew uħud mill-membri tal-Oppożizzjoni li inċidentalment jiffurmaw parti mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil, il-Ministru Farrugia rrimarka li wieħed mill-akkużati kellu l-fedina penali nadifa meta ssieħeb fl-armata, bis-sentenza fuq reat żgħir li għamel meta kien għadu tifel ingħatat wara li dan daħal fl-armata. F'dan il-każ il-qorti kienet tagħtu l-libertà kundizzjonata. Intant tal-mistoqsija tad-Deputat Nazzjonalista Karola Kulina dwar ir-reat in kwistjoni, il-Ministru Farrugia ta' tweġiba f'waqta fid-dawl li għall-akkużat qed jidher Jason Azzoppardi. Hemm ħabib tiegħu li huwa l-avukat tal-persuna isaqsi lilu attwalment x'kien dak ir-reat illi huwa għamel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.